Il-Gvern iffirma ftehim mal-Università ta' Malta sabiex tibda riċerka dwar insett ta' susa li qed joqtol is-siġar tat-tin madwar Malta u Għawdex. Dan l-istudju mistenni jibda f'dawn il-jiem hekk kif bħalissa ftit hawn informazzjoni u m'hawnx trattament biex dawn is-siġar ma jinqerdux. Dwar dan tkellimna mad-Direttura s-Saħħa tal-Pjanti Xarlo Camilleri. Il-proġett wassalna biex noħorġu linji gwida kif għandna nkuraw il-siġar tat-tin biex nikkonservawhom u nipprevenu li dawn jibqgħu imutu. Matul dawn l-aħħar xhur kienu diversi l-każijiet irrappurtati ta' siġar tat-tin li mietu u għalhekk sfortunatament f'Malta qed tonqos il-produzzjoni tat-tin. Da jattakka il-zokk prinċipali tas siġra u l-larvi tiegħu dan huwa tip ta' bitil. Il-larvi tiegħu jiklu t-zokk minn ġewwa ovvjament u mbagħad iġal is-siġra li ma tkunx tista' tella nutrijenti u l-ilma u tispiċċa tmut. Dan l-insett huwa maħsub li jemigra minn siġra l-oħra minħabba it-tibdil fil-klima. U maħsub li daħal minn siġar oħrajn li huma tal-fikus li huma jinsabu fit-toroq tagħna tarhom normalment u x-xifti għal fuq din tip ta' siġra. Sa issa ġew identifikati żewġ metodi kif wieħed jista' jippreveni li dan l-insett jinfirex. Fil-bażi li huma infettati u qed imutu, l-aħjar f'dan l-istadju għal li siġra tinħaraq ħalli l-insett żgur ikun imut. Però aħna wkoll konna qed nirrakkomandaw li jużan biex tip ta' kupru biex jippreveni li dan l-insett jattakka lis-siġra. Il-Gvern fetaħ ċensiment biex jiġu rreġistrati s-siġar tat-tin f'Malta u Għawdex. Dan biex xejn fl-istudju li se jsir. Għalhekk il-bdiewa li għandhom dawn it-tip ta' siġar huma mħeġġa biex jirreġistrawhom minnu fih.